Il-ġimgħa fil-għaxija ftit jinbis wara l-ħelsin tiegħu mill-ħabs, Maximilian Ċantar reġa' spiċċa f'idejn il-pulizija wara li nqabad fil-possess ta' droga eroina fl-isptar Mater Dei. Ċantar li għandu 22 sena huwa minn Marsa inqabad minn membri tal-iskwadra ta' kontra droga fil-World Disneyland meta kien qed iżur lit-tarbija tiegħu. Qudiem il-Maġistrat Tonio Mikallef Trigona, Maximilian Ċantar wieġeb li huwa ħati ta' l-akkużi miġjuba kontra tiegħu huwa tressa l-qorti mill-Ispettur Victor Aquilina. Bil-ammissjoni tiegħu Maximilian Ċantar ġie immultat 800 euro. Ċantar akkumpanjat minn missieru u żewġ membri oħra tal-familja tiegħu tressa l-qorti fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar. Huwa wasal il-qorti b'karozza tal-pulizija b'rasu baxxuta u wiċċu motti mill-kameras tat-television. Iżda madwar nofsija biss wara Ċantar ħareġ mill-qorti b'sentenza ta' multa wara li wieġeb li huwa ħati tal-akkużi. Huwa kien ordnat li ħallas din il-multa f'pagamenti ta' 100 euro fix-xahar. Sa ftit ta' ġranet ilu Maximilian Ċantar kien għadu qed jiskonta sentenza ta' xahar ħabs wara li lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet instab ħati li jeddet 3 ġurnalisti waqt il-qadi ta' dmirijietom. Dakinhar li jeddet lil ġurnalisti huwa kien instab ħati illi saq bla permess. Oriġinarjament f'Mejju tal-2010, Maximilian Ċantar kien spiċċa l-ħabs talli instab ħati illi tajjar tewmin f'Ħattard, Sara u Rebecca Falzon waqt li kien taħt l-effett tal-alkoħol. F'każ ieħor li kellu l-qorti Maximilian Ċantar kien akkużati li saq mingħajr liċenzja tas-sewqan u li ma kienx assigurat, brabta mas-sentenza li jingħata dwar il-każ tat-tewmin. Kunsill lokali ġdid f'Ħalluqa jekk jerġa' jkun afdat minn tmexxija Laburista se jlesti żewġ proġetti li huma ta' priorità għal dan il-Kunsill. Il-bini taċ-ċentru amministrattiv li se jilqa' fih mhux biss l-uffiċċji tal-Kunsilli Lokali, iżda wkoll il-bini ta' Family Park u attrazzjoni turistika fiż-żona ta' Ħalfarruġ. Postijiet fejn ħajsiru il-bandli għat-tfal ta' kull età kif ukoll ħajsir barbecue area. Naturalment sajati nifġġejt dik iż-żona ta' Ħalfarruġ u anka wieħed iħares anka se tkun bħala tourist attraction ukoll. Is-sibt filgħodu mmexxi Laburista Joseph Muscat kompla bil-kampanja għal elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali din id-darba waqt żjara f'Ħalluqa. Matul din il-leġislatura l-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa għamel mal-20 triq ġdida. Naħseb li wieħed mill-kunsilli li għamel ġorraħal. Vorderi da tejm li jem, nqisu bħala tejm kbir għalina. Għax anke kont tara per eżempju għafaj edin, kien imħarba tal kollox, irranġaw kollox. Jiena kontent ħafna u naħseb kontenti ħafna mill-Ħalluqin, għax speċjalment fejn edin hawnhekk il-pjazza. Il-pjazza kien ilha naħseb fuq 40 sena meta kien hemm mill-Orisant fi żmien il-bidu tal-Gvern Laburista. Ġifieri rib dak iż-żmien. Kienet kollha mkissra u kollha għadajjar, illum għaw pjazza sabiħa, il-Main Road kollha tibda min-naħa ta' fejn l-iskola, tibqa' sejra sehem isfel. Fost it-toroq li għamel il-Kunsill hemm il-Pjazza ta' Ħalluqa u toroq oħra fil-periferija. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jagħti priorità lill-loqsma tad-djar li għal snin twal tħallew abbandunati u mhux joħroġ skema għal dawn iż-żoni lejn l-elezzjoni. Qal li l-oqsma ta' djar huma fil-pjan tal-Partit Laburista u li gvern ġdid jagħti d-dinjità lil dawn iż-żoni għaliex ir-residenti mhumiex tat-tieni klassi. Temm jgħid Joseph Muscat li l-Kunsilli Lokali għandhom ikunu hemm għall-familji u n-negozji u mhux ikunu sors ta' burokrazija. Sa dan it-tant il-bieraħ ġew ippreżentati l-kandidati li l-Partit Laburista għandu approvati sa issa għal elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali tas-Sibt 10 ta' Marzu. Saru żewġ riċevimenti fiċ-ċentru Laburista tal-Ħamrun u fiċ-ċentru Laburista tal-Gargur u li għalihom attendew id-deputat mexxej Laburista l-Affarijiet tal-Parlament Anġlu Farrugia u deputat mexxej Laburista l-Affarijiet tal-Partit Tony Abela. Imma ser jiġri fil-Parlament. Dr. De Bono ser isostni l-gvern tiegħu? Dr. De Bono wieġeb xi ħadd jaf u ser ikun hemm voti jew meta mhux ser nikkummenta. Nistqar li ma nafx ser tkun preċiżament id-direzzjoni u jidhirli li dak għandkom tistaqsuh lill-Prim Ministru. Din hija l-istqarrija ta' Franco De Bono f'intervista mal-ġurnal elettroniku Gens Online qal li huwa dejjem kien leali lejn il-partit. Tajt kull ma stajt tal-partit. Matul is-snin stajt nikkontribwixxi aktar u ma ngħatajtx l-opportunità imma xorta bqajt għaddej, anzi żidt il-ħidma tiegħi, il-lealtà mhix laqiżmu għal Franco De Bono. U qal li din il-lealtà hija importanti ħafna u rija matul l-snin. Iżda tkellem ukoll dwar il-lealtà li qed juri ħadd ieħor. Biex nilagħbu bħala tim, irid jilgħab kulħadd.
għalhekk ma jaċċettax l-akkuża li saret fil-konfront tiegħu illi qed iżomm lil partit ostaġġ jew lil pajjiż ostaġġ. Dwar il-metodi li uża biex wassal leħnu fil-partit huwa qal li dan dejjem kien proporzjonat u effettiv. Fakkar li r-riformi li hemm bżonn isiru ma jistgħux jistennew u għalhekk lil dawk li qalulu li m'għandux paċenzja huwa weġibhom hekk. Lil min jgħidli li m'għandix paċenzja ngħidlu li wrejt ħafna paċenzja tul is-snin u samaj huma r-riformi li ma jistgħux jistennew u mhux jien għal Franco De Bono. Huwa qal li wara l-esperjenza li kellu mill-qrib mal-partit dan seta' jinnota li hemm bżonn qatt ta' riformi. Stqarr li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ jieħu stok tas-sitwazzjoni attwali wara d-disfatta li kellu fl-elezzjoni għall Parlament Ewropew u aktar riċenti wara r-riżultat tar-referendum dwar id-divorzju. Dan il-partit ma jidhirlix li jagħmlu suffiċjentament u għalhekk jinsab fl-istat illi hu fih illum tenna Franco De Bono. F'Jannar tas-sena 2008 l-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem kienet ta' deċiżjoni dwar ksur tad-dritt għal smigħ ġust fuq każi li kien tressa qudiemha minn ċittadin Malti. Il-Gvern kien intalab iħallas 2000 euro liċ-ċittadin ikkonċernat tal-ispejjeż legali illi kellu jagħmel. Iżda fis-sentenza tal-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem spikkaw il-kummenti qiebsa ħafna illi l-istess qorti kienet għaddiet dwar il-qrati f'Malta. Il-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem kienet iddeskriviet is-sitwazzjoni fil-qrati Maltin bħala waħda inaċċettabbli ta' all in the family. Din id-dikjerazzjoni kienet tirreferi għall-avukati u għall-imħallef involuti fil-każ. Fil-fatt, l-avukat ta' waħda mill-persuni involuti f'dan il-każ l-ewwel kien Ugo Mifsud Bonnici li mbagħad meta iktar tard sar Ministru fl-istadju ta' appell ġie sostitwit minn ibnu Carl Mifsud Bonnici. Ir-riżulta wkoll illi l-qorti tal-appell kienet ippreseduta fost oħrajn mill-prim imħallef ta' dak iż-żmien Jojo Mifsud Bonnici, ħu Ugo Mifsud Bonnici u t-siju ta' Carl Mifsud Bonnici. Il-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem kienet esprimiet l-opinjoni li dawn ir-rabtiet familjari qrib ħafna bejn l-avukat ta' waħda mill-partijiet u l-imħallef kienu jiġġustifikaw b'mod oġġettiv il-biża' illi l-imħallef illi kienet jippresjedi il-każ seta' kien nieqes mill-imparzjalità. Fi żmien li saru dawn id-dikjerazzjonijiet qiebsa, Carl Mifsud Bonnici li huwa wkoll kuġin ta' Edgar Gallia Kurmi, l-assistent personali tal-Prim Ministru, kien segretarju parlamentari. Xarejn biss wara dawn id-dikjerazzjonijiet meta ġie biex jifforma l-Kabinett wara l-elezzjoni ġenerali tal-2008, Lawrence Gonzi ta' promozzjoni lil Mifsud Bonnici tant illi ħatru bħala Ministru tal-Ġustizzja u l-Intern responsabbli fost l-oħrajn meqrati. Mifsud Bonnici dam jokkupa din il-kariga ministerjali għal kważi 4 snin sal-bidu tax-xahar li għadda u kien biss fuq insistenza tad-Deputat Franco De Bono li l-Ġustizzja u l-Intern inqasmu f'ministeri differenti. Sal-lum Carl Mifsud Bonnici għadu jagħmel parti mill-Kabinett bħala Ministru tal-Intern u Leader of the House.